Żewġ persuni ttieħdu l-Isptar Mater Dei għall-kura wara ħabta bejn ħames karozzi f'Taslima viċin il-Waterfront Hotel. L-inċident seħħ is-sibt tard wara nofsinhar għal ħabta tal-5:30 fejn għal xi raġuni seħħ impatt bejn karozza tat-tip BMW u karozza tat-tip Renault Clio. Sorsi fil-medja jgħidu li jekk kif ħabtu Renault Clio baqgħet dieħla ġo karozza oħra tat-tip Renault Captur. Il-karozza tal-aħħar marret fil-karreġġjata l-opposta u telet fuq il-bankina. Min-naħa l-oħra, il-BMW misjuqa minn raġel ta' 38 sena minn Raħal Ġdid daħlet ġo Subaru J10 li kienet ipparkjata u ġiet imbuttata ġo karozza oħra pparkjata tat-tip Ford Focus. Fuq il-post marret ambulanza li ħadet lis-sewwieq tal-karozza tat-tip Renault Clio għall-Isptar Mater Dei fejn ġiet ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi gravi u passiġġiera li kienet fl-istess karozza mara ta' 27 sena minn Taxbiex li qed issofri minn ġrieħi ħfief. Intant ambulanza tajret tifel Russu ta' 12 sena waqt li kien qed jaqsam it-triq. L-inċident sar fit-triq ix-xatt kanturiera ma' triq Manuel Dimek, ftit tal-ħin wara li seħħ l-inċident bejn ħames karozzi għal ħabta tas-6:30 ta' filgħaxija waqt li kienet qed tinstaq fid-direzzjoni ta' Tinje. L-ambulanza kienet misjuqa minn raġel ta' 49 sena minn Birzebbuġa. Fuq il-post issejħu ambulanza u tabib tal-emerġenza, Jonathan Joslin, li kien jinsab fuq il-post tal-inċident bejn il-ħames karozzi. U ttieħed l-Isptar Mater Dei għall-kura fejn ġiet ċertifikat li qed isofri minn feriti gravi. Għal xi ħin kawża tal-inċident, iż-żewġ karreġġjati opposti f'Taslima inġema ħafna traffiku.